Skont is-sit elettroniku tal-Awtorità tal-Ippjanar, ix-xogħol li qed isir bħalissa biex titwessa t-triq ewlenija li minn San Ġwan twassal lejn in-Naxxar qed isir bla permess. Dan kien żvelat mill-ġurnal Times of Malta. Jidher li l-Gvern irid li jlesti triq tal-Balal sa qabel tibda s-sena skolastika u dan sabiex ma tkomplix iżżid mal-problemi tat-traffiku li huma karatteristika taż-żona kważi tul is-sena kollha. L-istess gazzetta qed tirrapporta każ ieħor fejn il-Gvern donnu qed jibqa' dej bil-proġetti bla ma jagħti każ ħadd u xejn. B'referenza għal mina li mistennija tinbena f'Santa Luċija, it-Times qed tiżvela li l-investigazzjoni arkeoloġika li saret brabta mal-proġett ma kellix il-kunsens tas-Supretendent tal-Wirt Kulturali. Sorsi qed jgħidu wkoll li s-Sovrintendenza esprimit tħassib għal pjan li titwaqqa binja bħala parti mix-xogħol li hemm ppjanat li jsir f'Santa Luċija, binja li possibilment għandha valur kulturali kbir. It-Times qed tgħid li s-Supretendent ma oġġezzjonax għal dan il-proġett minħabba l-urġenza tiegħu, iżda għadda ittra formali lill-Awtorità tal-Ippjanar.